Fl-2010 l-Koreana Kim Eun-hee ġiet arrestata u sentejn wara ngħatat sentenza ta' ħabs ta' 13-il sena fuq importazzjoni ta' droga. Iżda minkejja sentenza hekk twila tibqa' tħares lejn il-futur b'tama l-ħajja aħjar lil hinn mill-ħitan għolja tal-faċilità korrettiva ta' Kordin fejn xi kultant il-ħajja tas-solitudni tista' tkun waħda diffiċli. Hija għażlet li dan iż-żmien tqattaw billi fost l-oħrajn tinvolvi ruħha fl-arti u għalhekk ippreżentat lill-Arċisqof ta' Malta pittura bi ġwienaħ ta' farfett li jirrappreżenta l-ħajja. Every day is very difficult and the negative is very easy to get emotion, but every single day we try to struggling to positive thing because a positive thing make me for future. Pittura b'messaġġ ta' tama li iktar il-qudiem f'ħajjitha tkun tista' tħalli l-faċilità korrettiva ta' Kordin lura l-libertà bit-tama li tkun tista' tgawdi l-ħajja mill-ġdid il-bogħod mill-vizzi.